Fl-2011 il-Gvern bidel il-liġi tal-kompetizzjoni biex każijiet relatati mal-kompetizzjoni bdew imorru quddiem tribunal minflok il-qorti. Però deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali turi li dawn l-emendi saru b'nuqqas ta' ħsieb u l-istatistika turi li dawn l-emendi ma kinux meħtieġa. Dan għax it-tribunal ma ħareġ l-ebda forma ta' multa. Bl-ewwel waħda li ħarġet kienet propju taħt il-Gvern preżenti mid-Direttur Ġenerali maħtura mill-Gvern Nazzjonalista b'din id-deċiżjoni tkun ikkontestata b'kawża kostituzzjonali u li dwarha il-qorti qalet li l-liġi mhix ġusta. Quddiem din is-sitwazzjoni l-parir tal-Avukat Ġenerali kien biex l-emendi li ma sarux sew mill-Gvern preċedenti ikunu indirizzati bl-aktar mod maġġel u li jiġu indirizzati it-tribunali kollha tal-pajjiż. Filwaqt li għażla oħra hija li jiġu emendati il-liġijiet kollha kull fejn hemm tribunal. Iżda quddiem il-parir tal-Avukat Ġenerali biex tkun emendata l-Kostituzzjoni minflok iddialogat l-Oppożizzjoni ħarġet tattakka. Xi ħaġa li fi kliem il-Ministru Helena Dalli hija ipokrita għax l-Oppożizzjoni qed tikkritika lilha stess. Din hija ipokrizija, allura flok kien hemm il-kollaborazzjoni huma jgħidu isma' veru aħna dik il-liġi amendajniha b'mod ħażin, ma issa ejja ħan nikkollaboraw mal-Gvern ħalli ntejbuha din il-liġi minflok qegħdin joħorġu jattakkaw il-Gvern għax qed jirranġa din il-liġi. Dalli qalet li l-Oppożizzjoni m'għamlet xejn meta kienet f'pożizzjoni li tiddefendi d-drittijiet kostituzzjonali ta' pajjiżna u twaqqaf milli jidħlu dawn l-emendi. Dan fil-waqt li saqsiet fejn kien il-membru parlamentari Clyde Puli dak iż-żmien l-istess persuna li qed jgħid li għandna mmorru għal kif kienet is-sitwazzjoni qabel l-2011.